Il-Gvern se jkun qed jagħmel l-almu tiegħu biex jipprova jwaddab il-ħtija tal-fjask tal-beħ tal-isptarijiet fuq l-eks deputat mexxej Laburista Charles Mangione. Net News jinsab informat. Dan hekk fil-Gazzetta llum żvelat li l-Gvern kien waqqaf unit fiħdan il-Ministeru tas-Saħħa immexxi minn Charles Mangione li kien responsabbli li jara li l-obbligazzjonijiet tal-Vitals Global Healthcare jinżammu. Kien il-Ministeru tas-Saħħa stess li konferma l-informazzjoni żvelata mill-Gazzetta llum f'dak li jidher bħala attentat biex il-ħtija tal-fjask tal-beħ tal-isptarijiet u trasferiment tal-konċessjoni jitneħħa minn fuq spallejn il-Ministru Konrad Mizzi li kien fi żmienu meta d-dil tal-beħ tal-isptarijiet ġie negozjat. Il-ftehim għal beħ ta' tl-isptarijiet bejn il-Gvern u l-VGH waqa' 28 sena qabel iż-żmien u issa l-istess ftehim għadda f'idejn kumpanija ġdida Stewart Healthcare. Fil-waqt li l-Vitals telqu mill-istampa darba l-dejjem, il-Partit Nazzjonalista qed jistaqsi fejn marru l-50 miljun euro li l-Gvern tal-Vitals meta dawn ma kellhomx flus għal pagi tal-ħaddiema kif ġie rapportat fil-medja. Dan minn barra l-55 miljun euro f'dejn li għandhom il-Vitals Global Healthcare. Nitkellmu fuq somma fenomenali ta' 50 miljun li Prim Ministru jitjati rendi kont fejn marru dawn il-50 miljun. Minnaħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kemm il-darba rrepeta li d-deal bejn il-Gvern u l-Vitals sar apposta biex ifalli ħalli xi ħadd jagħmel il-flus. Il-Gvern, Konrad Mizzi, u jien insaqsi wkoll lil Chris Fern, għamel dan in-negozju biex jisraq lil Maltin u l-Awċin. Dan in-negozju kien ippjanat li jfalli biex xi ħadd jagħmel il-miljuni. Sa dan it-tant kif il-Gvern qed jipprova jnessi li kien Konrad Mizzi li negozja d-deal mal-Vitals biex jipprova jwaddab ir-responsabilità fuq spallejn Charles Mangione. Fil-jiem li għaddew il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ippreżenta rikors fil-qorti biex il-poplu Malti joħu lura f'idejh dak li hu tiegħu, jiġifieri t-tliet sptarijiet tal-Maltin u l-Awċin.